Meta Nilap. It-tfal kollha jħobbu jilagħbu u kemm indumu nilagħbu kuljum inqumu kmieni biex nibdew nilagħbu b'xi toj ġdid. Lanqas niklu ma jkollna ftit biex nibqgħu nilagħbu. Il-bniet iħobbu jilagħbu bil-pupa, jilagħbu tal-mama u bħala jaħsbu li għandhom xi baby fil-pram. Huma mhumiex mamajiet, imma xorta waħda jishom għandhom baby ta' veru. Kulħadd jieħu pjaċir jilab, imma l-iżjed it-tfal iż-żgħar. Il-mama u l-papa tant iħobbuni li jmorru l-belt u jixtruli xi karozza sabiħa jew xi krejn biex noqgħod nilab bihom. M'għandix nilab waħdi. Meta jkun hemm xi tifel jew tifla li m'għandhomx toys bħal m'għandi jiena, irrid inħallihom jilagħbu miegħi bit-toys tiegħi. U jien aktar nieħu pjaċir għax waħdi niddejjaq avolja għandi toys sbieħ. It-toys nibżalihom għax il-mama u l-papa xtrawhomli għax iħobbuni u jridu nibqa' nilgħab bihom. Anke Ġesu kien iħobb jilab, imma kienx jilab bit-toys bħal tiegħi, imma kien isib xi ħaġa biex jilab ma' tfal oħra bħalu. U b'hekk kienu jistgħu jifirħu flimkien. Kull meta nilab għandi ngħid talba. Grazzi Ġesu talli tajtni s-saħħa, iż-żomni qawwi u sħiħ. Grazzi li tajtni idejja biex inkun nista' nilab u nieħu pjaċir. Xi darba nilab miegħek.